Nistednukom tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Naqakom il-koll din iċ-ċelebrazzjoni dal-mument ukoll ta' talb flimkien, semmi kulħadd li wkoll jinsab fid-djar u postijiet differenti, li l-koll flimkien aħna ħanitolbu dil-quddiesa flimkien, nirringrazzjaw l-Alla tal-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna u tal-għotja sħiħa tiegħu għalina. Jiena Father Bernard, saċerdot minn Ħal Tarxin, f'April nagħlaq 5 snin, saċerdot, jiena wkoll chaplain tal-Junior College, kif ukoll viċi arċiprit fil-parroċċja ta' San Ġorġ Ħal Qorm. Nilqakom għad il-quddiesa u nibdew billi naħsbu fin-nuqqasijiet tagħna ħan niċċelebraw bl-aħjar mod dal-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, lek nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġini l-Anġlu Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Il-quddiesa aħna qegħdin nofruha għall-vittmi tal-gwerra fl-Ukrajna kif ukoll tolbu wkoll għall-paċi f'dal pajjiż. Nitolbu. Għatina mulej li bil-ħarsien tar-randan nikbru fil-erf u nitgħajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nitrażnu bħajja qaddisa, nataw lilek b'qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. B'nej Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qariem il-ktieb tad-Deuteronomju. Mose kellem il-poplu u qal: U issa Iżrael, għati widen għall-liġijiet u l-ordnijiet li qed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. Araw, jien għallimtkom il-liġijiet u l-ordnijiet kif kmandan il-mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tidħlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru għarrif u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu: m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens huwa kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna l-mulej Alla tagħna kull xħin insejħulu. Jew liema ġens huwa kbir li għandu l-liġijiet u l-ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qed nofrilkom illum jien. Biss iftaħ għajnejk u oqgħod attent ħafna lik innifsek li ma tmurx tinsa l-ħwejjeġ li rajt b'għajnejk. Tħallihom xi warbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek, imma allimhom lil uliedek u lil ulied uliedek. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Flimkien ngħidu: Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej.
Sabbaħ Ġerusalemm il-mulej, faħħar lill-Alla tiegħek Sijon, ħajsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirek ġewwa fik l-uliedek flimkien. Sabbaħ Ġerusalemm il-mulej. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu, jibgħat is-silġ bħassuf, ixerred bil-mirt il-ġlata flimkien. Sabbaħ Ġerusalemm il-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma l-ebda poplu, lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu flimkien. Sabbaħ Ġerusalemm il-mulej. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Int għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' liġi jew il-profeti? Jien ma ġej biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġi fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewwiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari tal-lum qed jistedinna biex aħna napprezzaw dak li għandna fil-ħajja tagħna, biex napprezzaw dak li ngħatajna. Napprezzaw l-affarijiet iż-sbieħ li jgħinuna f'ħajjitna, li jsaħħuna, li jmexxuna u jiggwidawna. Smajna kemm fl-Evanġelju u anke fl-ewwel qari il-liġijiet, il-kmandamenti, it-tagħlim li jmexxina u jrina wkoll kif aħna bħala bnedmin l-aħjar li ngħixu. Smajna wkoll Mosè referenza għal-liġi u li l-poplu għandu joss u jifraħ b'dak li jingħatalu ħalli jgħixu bl-aħjar mod. L-istess smajna wkoll fl-Evanġelju il-Kristu li jgħid li jiena ma ġejtx biex inneħħi il-liġi u t-tagħlim tal-profeti u dak li waslulkom l-esperjenzi tal-profeti, ma jien ġejt biex inwassalhom għall-perfessjoni, biex intejjibhom, biex ninallimkom u nurikom dejjem aktar aħjar kif intom bħala bnedmin. U x'inhija il-liġi, l-kmandamenti jekk mhux tagħlim u gwidi u jew ukoll regoli ta' kif aħna bħala bnedmin nistgħu nħobbu aktar. Nistgħu nkunu verament aktar bnedmin li nikbru mhux biss xi kultant fuq dak li biex nixtiequ aħna, imma anke wkoll fuq dak li tisejħilna Alla għalih. Fuq dak li ħalaqna u ffurmana verament Alla għalih. Xi kultant fil-ħajja tagħna aħna nippreferu nimxu fuq il-liġijiet tagħna, fuq ix-xewqat tagħna li xi kultant iduru biss ma' ħajjitna. Imma liġijiet il-mandamenti, it-tagħlim li huwa akbar minna u allura għandu aktar erf, qed lilna jgħinna ħalli dejjem intejbu l-ħajja tagħna, dejjem nikbru u nsiru aktar aħjar. U kemm importanti aħna u nifirħu u napprezzaw u ma nibżawx ngħixu fuq it-tagħlim li waslinna Alla. Smajna fl-ewwel qari il-Mosè li jħeġġeġ il-poplu kunu kburin minn dak li intom għandkom. Kemm huwa xemm misbaħ li jkollok il-Alla viċin tiegħek u li jixtieq ikun viċin tiegħek. Huwa li huwa l-imħabba perfetta li huwa l-perfezzjoni. Jekk aħna f'ħajjitna nfittxu li nibnu relazzjoni miegħu, esperjenza tiegħu, nimxu wkoll fuq il-mandamenti tiegħu, ħajjitna żgur ħad tkun aħjar. Dan huwa wkoll dak li jistedinna għalih dan iż-żmien tar-Randan.
li aħna nirriflettu wkoll fina nfusna jiena f'ħajti x'nista' nagħmel biex ħajti tkun aktar aħjar, biex ninaqgħad aktar ma' Alla. Allura naraw dan l-Evanġelju dan il-qari b'dan il-mod. Mhux biss sempliċement biex tobdi regoli li huma miktubin, imma biex ħajtna tkun verament waħda li tħobb, verament waħda aħjar, verament ukoll tħalli il-paċi u l-ferħ fil-ħajja tagħna. Tolbu l-Alla ħalli aħna nkomplu nikbru f'apprezzament dak li rċevejna u ngħixuh fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jem ikun infaħħar. Ħuti eżis, il-kliem tal-mulej huma spiritu u ħajja. U jagħtina l-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Tolbu dan ir-randan nagħtu widen għall-kelma tiegħu u nħarsuha. Tolbu għall-katekisti u dawk li huma msejħin biex iwasslu l-kelma fost ħuthom, l-aktar fost it-tfal u żgħażagħ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal min għandu awtorità biex jifhemlu wkoll irid jagħti widen għal-liġi tiegħek u jobdi l-awtorità tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal min hu maħkum minn skrupli biex jinħeles mill-legaliżmu li joħnoq l-ispirtu u jinfetaħ għal-ħelsien tal-imħabba ta' Kristu li tirbaħ kull jasar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu wkoll għal daw kollha li qegħdin ibatu fl-Ukrajna minħabba l-gwerra, tolbu għal paċi f'dal pajjiż. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għalina biex inkunu aktar lesti biex nisimgħu l-kelma qabel ma nippretendu li nagħmlu l-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Issa f'dan mument kulħadd fil-qalb tiegħu ressaq quddiem Alla t-talba personali tiegħu. U Alla missier tagħna mexxi l-passi tagħna skont il-kelma tiegħek biex jibda denni ma jaħkem fuqna għax inti turina triq tal-ħajja u fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmellek. U biegħed minkulawx lilna li qegħdin niċċelebraw il-misteri tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina
u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għalejja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li tlaħa l-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nirringrazzjawk għal xoġbok tilqana minn quddiemek biex naqduk. Biċċa kontani nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isfiet saċerdoti djaknu l-poplu kollu tiegħek li jaqdik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Illum niftakru b'mod speċjali fil-vittmi tal-gwerra fl-Ukrajna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Tħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Amen. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa flimkien tolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħilsna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw l il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares xejn dubietna, iżda ħares lejn il-fida Knisja tiegħek. Għati jasrimu l-għadem titrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinin dawk ma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glora l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-biddu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nitolbu. Qaddisna mulej b'dan l-ikel tas-sema li ħadna u żommna l-vot minn kull qerq biex ikun jistħoqilna kull ma wetna. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Nitħajna. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Nistednukom tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. Bussa flimkien ir-Rożarju mqaddes. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna u jieqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twil tagħlina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha. Speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw, nikkuntemplaw l-ewwel misteru tal-glorja meta sirna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima ur inti omna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twillet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbieħ kollha aktar dawk għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw, kuntemplaw it-tieni misteru tal-glorja meta sirna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo, rina l-intjomna li kismat talb tagħna. Ġesu li tjulet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna li rbieħ kollha aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw kontemplaw t-tielet misteru tal-glorja. Meta sina Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina inti omna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna li rruħ kollha aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw kontemplaw t-tielet misteru, il-raba misteru tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna li rruħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet inkurunata mill-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejn miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna, slim għalik lek ngħidu, għaliex aħna trufnatu li teva, li lek nitnedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni u bżonnijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħorija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina.
Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Malla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għajna fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern il-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzu Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għalli f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħallejtilna t-tifkir tal-passjoni tiegħek, għaxina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Qed inħossu fina bla għedra tirrepetilna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jinfaħru l-Alla fl-imkien. Ikun imbirek Alla. Imbirek l-issem mqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu.
Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Omalla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.